Iktar ma jgħaddi żmien iktar qed joħroġ fid-der il-pis li l-għoli tal-ħajja qed tkompli titfa' fuq il-familji Maltin u Għawċin. Iżda quddiem din il-problema l-Gvern Laburista jidher li m'għandu ebda soluzzjoni. Bil-Ministru José Herrera ma kellu ebda tweġiba x'jagħtina għad-domandi li għamilnilu dwar din is-sitwazzjoni li qed tolqot lil kulħadd. M'għandkomx soluzzjonijiet, Ministru, fuq? Wara l-ewwel ma weġibx l-istess Ministru spiċċa ammetta li diversi nies tkellmu miegħu dwar il-problemi li jeżistu u allura bla dubju li tkellmu miegħu wkoll dwar l-għoli tal-ħajja. Il-kostituenti tiegħi jitkellmu miegħi fuq kull aspett soċjo-politiku li jeżisti. Il-pjaga tal-għoli tal-ħajja qed tħalli l-impatt tagħha fuq diversi ħaddiema u anke pensjonanti li qed ibatu biex iwasslu sal-aħħar tax-xahar minħabba pensjonijiet baxxi u kirrijiet għolin. Apparti dan l-anzjani qed ikomplu jħossu l-pis taż-żieda fil-prezzijiet tal-affarijiet essenzjali li wieħed juża ta' kuljum. Il-pis li qed iħossu diversi familji ħaddiema u anzjani qed jiġi rifless anke fl-iktar statistika riċenti pubblikata mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, ċifri li kkonfermaw l-afsa tal-prezzijiet u l-pressjoni li ġejja mill-għoli tal-ħajja, inflazzjoni li qed tkompli tikber xahar wara l-ieħor.